Partit Nazzjonalista fil-Gvern jagħti lura s-servizz tas-saħħa lin-nies. Dan sabiex l-Għawdxin, b'mod partikolari l-anzjani, il-persuni b'diżabilità u dawk li jbatu mid-dimensja u diffikultajiet ta' saħħa mentali ikollhom tassew servizz eċċellenti, mhux biss fis-saħħa ġenerali iżda wkoll fil-kura u s-sostenn fil-komunità. F'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-kelliem tal-Partit Nazzjonalista għall-Għawdex Chris Sajt, mid-deputat Kevin Kutajra u mill-kandidat għall-elezzjoni ġenerali Josephine Xwiereb, il-Partit Nazzjonalista sostna li meta Gvern Laburista bih l-isptarijiet lil privat u privatizza l-qasam tas-saħħa, ċaħħat lill-Għawdxin minn servizz tas-saħħa li jixraq lill-poplu Għawdxi f'pajjiż modern. Il-wedi ta' investiment u titjib fis-servizz ma twettqux u l-Għawdxin tilfu l-kontroll fuq is-servizz tas-saħħa f'Għawdex. U kif ħareġ ċar mir-rapport tal-Awditur Ġenerali, din il-privatizzazzjoni wasset biex il-poplu spiċċa jħallas aktar biex ħalura anqas. Il-proposta tal-Partit Nazzjonalista dwar il-qasam tas-saħħa f'Għawdex hija impenn biex nieħdu kontroll fuq is-servizz tas-saħħa u bekk nassiguraw, mhux biex inkunu ħadna kontroll, imma biex nassiguraw li l-Għawdxin ikollhom tassew servizz eċċellenti mhux biss fis-saħħa ġenerali, imma kif se nispjegawlkom jien u l-kollegi tiegħi f'din il-konferenza tal-aħbarijiet anke fil-qasam tal-anzjani, fil-qasam tal-persuni li jbatu bid-dimensja, fil-qasam ta' dawk li għandhom problemi fis-saħħa mentali, kif ukoll fil-qasam tal-persuni b'diżabilità. Fid-dawl ta' dan kollu l-Partit Nazzjonalista ippreżenta 10 proposti. Dawn huma proposti magħmulin mill-Għawdxin għall-Għawdxin. Dawn huma proposti li ħarġu mill-fom u l-qalb tal-poplu Għawdxi. Il-Partit Nazzjonalista qed jipproponi li s-servizz tas-saħħa f'Għawdex jerġgħu lura f'idejn l-Għawdxin. Ikun hemm sptar ġenerali ġdid modern u attrezzat għall-Għawdxin. Jinżammu l-ħaddiema kollha ta' Stewart Healthcare u jkunu integrati fl-isptar u s-servizz il-ġdid. Ikun hemm żieda ta' qoti ta' aktar tipi ta' chemotherapy fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex għall-Għawdxin. Ikun hemm ukoll servizz ġdid ta' MRI fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Proposta oħra hija ta' helipads suffiċjenti fuq l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex u fuq l-Isptar Mater Dei għat-trasferiment b'emerġenza ta' pazjenti minn Għawdex għal Malta. Kura u sostenn fil-komunità għall-anzjani bil-ftuħ ta' 5 żjar għall-anzjani f'5 lokaltajiet differenti b'dan il-proġett jitwettaq fl-ewwel leġislatura. Proposta oħra hija li jkun hemm kura u sostenn fil-komunità għal persuni Għawdxin bi sfidi ta' saħħa mentali, kif ukoll għal persuni b'diżabilità u għal persuni bid-dimensja. Dawn il-proposti huma frott tad-diskussjoni illi saret fil-cluster dedikat għal Għawdex li fil-ġimgħat li ġejjin se jkompli jippreżenta aktar proposti. Din hija parti oħra mill-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista li għandu għall-Għawdex, viżjoni li trid tindirizza s-settur tas-saħħa u anke numru ta' servizzi soċjali kif diġà semmejt. Marija Franca Lanza, għan Net News.